Albert Buttigieg huwa membru parlamentari ġdid fisem il-Partit Nazzjonalista. Wara li l-ġimgħa filgħodu saret l-elezzjoni każwali fiċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar sabiex imtela s-siġġu fakat minn Robert Arrigo illi miet ftit tal-jiem ilu. Għal-ħabta tad-9 ta' filgħodu s-Sindku ta' San Ġiljan, Albert Buttigieg, ġielet f'din l-elezzjoni każwali b'2122 vot, segwit mill-kandidata Emma Portelli Bonnici b'1151. Dan ifisser li Buttigieg se jkun wiċċ ġdid fil-Parlament Malti u li se jingħaqad mal-bqija tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. News ħallew il-kummenti ta' Buttigieg ftit wara tħabbira ta' riżultat fejn qabel xejn sellem il-memorja ta' Robert Arrigo. Naħseb li jien għandi ħafna x'nitgħallem minn dan il-politiku li għal diversi snin kien viċin in-nies. U allura l-ewwel xewqa tiegħi hija li nkompli nkun viċin in-nies. Bħala sindku jiena dejjem provajt nkun viċin in-nies u nixtieq naħdem ukoll biex inkompli nkun viċin in-nies. U insista li se jkun qed jaħdem favur l-inklużjoni soċjali kif ukoll l-ambjent ta' madwarna li tul iż-żmien dejjem kien voċiferu sabiex iqajjem kuxjenza dwaru. It-tliet punti li dejjem f'ħajti kienu ta' ispirazzjoni kien l-ambjent fil-wisa kollu tal-kelma, ġifieri l-ambjent, il-klima, il-tibdil tal-klima u dak kollu li jimplika fuq l-ambjent. Għax nemmen li dak huwa il-futur tagħna. Irridu nitkellmu wkoll anke fuq l-inklużjoni biex ħadd ma jħossu lura, ħadd ma jħossu barrani f'daru stess. Fl-aħħar mill-aħħar valur ukoll anke tal-ġustizzja soċjali. Jiena nemmen ħafna fil-politika tal-ħafna u mhux tal-ftit. U allura jiena dejjem nemmen li l-politiku qiegħed hemm biex iservi l-ġid komuni u mhux il-ġid ta' dak jew tal-ieħor. Albert Buttigieg saħaq li jinsab ħerqan sabiex jaħdem mal-bqija tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kif ukoll li jaħdem wara l-gwida tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. U fil-fatt, ftit wara r-riżultat kellu laqa ma' Bernard Grech fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Jiena flimkien ma' sħabi mal-kollegi l-ġodda tiegħi fil-Parlament u fil anka mal-kap tagħna Bernard Grech sa nipprova nagħmel ħilti kollha bl-umilta kollha nkun qiegħed nagħmel naqdi d-doveri tiegħi fuq dawn issues jew fuq issues oħra li nġi mitlub biex jiena nkun nista' nagħti l-kontribut tiegħi biex nagħmlu soċjetà Malta aħjar milli. Albert Buttigieg twieled fl-24 ta' Awwissu tal-1964 f'San Ġiljan fejn għamel żmien bħala Patri Franġiskan Kapuċċin. Matul dan il-perjodu serva wkoll fost oħrajn bħala edukatur fil-Kulleġġ de La Salle, kapillan tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin kif ukoll lettur fl-Università ta' Malta. Wara li ħareġ mill-ordni u żżewweġ lil Benna Chase huma għandhom żewġ tfal.